Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-aqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Nofru da s-sagrifiċċju tal-Quddisa għar-Ruħ Giuseppe, Giovanna u Rita Grek. Illum eżies qegħdin niċċelebraw is-sollenità l-festa għażiża tan-nazzjon tagħna, il-miġja tal-Apostlu Pawlu. Meta ngħidu l-miġja tal-Apostlu Pawlu aħna nfissru mhux sempliċement il-persuna tiegħu li ġiet fostna, imma lil dak li ħabbrilna il-fidi fi Kristu. Jew għażiż għalhekk niċċelebraw din l-Ewkaristija. Daqs li kieku hija l-ewwel darba li qegħdin niċċelebraw l-Ewkaristija. Nitolbu hekk li din il-laqa tagħna mal-mulej tkun laqa li ssaħħaħna fir-rabta tagħna miegħu. Dawn il-ħsibijiet f'moħħna fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna ejjew nitolbu maħfra għal ħtietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja lil Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Irroddulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf t'Alla bin il-Missier. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ħen għalina, int li tneħħi dnubiet tad-dinja ilqa' it-talb tagħna, inti li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħen għalina. Għaliex inti waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu, mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla, fil-providenza tiegħek tal-aġeb, inti joġbok li l-Apostlu Missierna San Pawl jara l-arqa biex jiġi fostna u jxandrilna il-fidi. Bil-ħrara kollha nitolbuk, għamel li nibqgħu dejjem inroddu ħajr għad ħabbrik u l-imħabba li ju wera magħna u li jinżommu sħiħ u bla mittiefes it-tagħlim li huwa tagħna bil-kelma u bl-eżempji tiegħu. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari. Tajtu triq fil-baħar u mogħdija żgura fost il-ħalel. Qari mill-ktieb tal-Erf. Missier il-providenza tiegħek tmexxih għax int ftaħ triq fil-baħar ukoll u mogħdija bla periklu qalb l-imwieġ. Hekk turi li inti tista' teħles minn kull tiġrif biex ukoll min ma jifhimx jista' jbaħħar. Int ma tridx li hemm l-erf tiegħek ikun għal xejn. Għalhekk il-bnedmin jafdaw ħajjithom fuq għowda dgħajfa u jaqsmu qawwin u sħaħ imwieġ kbar fuq ċatra. Hekk ukoll meta kienu qegħdin jinqerdu l-ġgant il-kbar fuq dgħajsa skansat it-tama tad-dinja u mmexxija minn idek ħallit lid-dinja żerrija ta' nisel ġdid. Imbirka l-għowda li biha jsir il-ġid. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħar lill-Alla. Salm risponsorjali ngħidu flimkien ħajroddu ħar lill-mulej għal tjubitu. Ħajroddu ħar lill-mulej għal tjubitu. Ħajroddu ħar lill-mulej għal tjubitu għall-ġubijiet tiegħu mal-bnedmin u joffrulu sagrifiċċji ta' ratt il-ħajr u jxandru l-emejjel tiegħu bana ferriħi. Ngħidu flimkien ħajroddu ħar lill-mulej għal tjubitu. Dawk li jbaħħru fuq l-iċfna li negozjaw fuq l-ibħra bla tarf, raw l-opri tal-mulej u l-ġubiet tiegħu f'ih il-baħar ngħidu flimkien ħajroddu ħar lill-mulej għal tjubitu
U ordna u qajjem riefnu li anqal imwieġ il-baħar, olow sa smawiet u niżlu saqih il-baħar, qalbhom bitferfer bil-biża' ngħidu flimkien ħajroddu ħar lil mulej għal tjubitu. Bdew jitbandlu u jxenglu bħal nies fis-sakra u s-sena tagħhom xejn ma switilhom. Għajtu lil mulej fil-hemm tagħhom u midwejjaq tagħhom ħelishom u biddel ir-riefnu f'żiffa u siket mowġ il-baħar ngħidu flimkien ħajroddu ħar lil mulej għal tjubitu. Huma ferħu għax bnazza u wassalhom sal-port li xtaqu. Ħajroddu ħar lil mulej għal tjubitu għall-leġubiet tiegħu mal-bnedmin ngħidu flimkien ħajroddu ħar lil mulej għal tjubitu. It-tieni qari. Il-Maltin ġabu ruħhom magħna bi ħlowa li ma bħala. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Bġirja waħda għaddejna taħt ir-riħ ta' daqsxejn ta' gżira jisimha Kawda. Bilkemm stajna nżommu d-dgħajsa warajna u għalhekk tellawha mill-baħar. Imbagħad qabdu l-armar u rabtu l-ġifen dawra mejt biċ-ċimi. Niżlu l-qluħ għax beżgħu li ninkaljaw fuq is-sirti. U hekk ħallejna l-mowġ ġorna miegħu. L-għada it-tempesta ħabtitna ħafna. Bdew iwadbu t-tabija l-baħar u fit-tielet jum irmow it-tamir tal-ġifen b'idejhom stess. Għal ħafna jiem la deret xemx u lanqas kwiekeb, it-tempesta li qabditna ma kienitx ħafifa, hekk li fl-aħħar tlifna kull tama li nsalvaw. In-nies kienu ilhom ħafna ma jieħdu xi ħaġa biex jitrejqu. Pawlu waqaf nofshom qalilhom: Ħbieb, kien imiskom smajtu minni u ma tlaqtux minn Kreta, kontu teħilsu minn din il-ħsara u dan it-telf. Immissa nwissikom biex tagħmlu l-qalb, għax ħadd minnkom mu se jitlef ħajtu, il-ġifen biss jintilef. Għax dal-lej der li Anġlu ta' dakalla li tiegħu jien u lilu nqim u qalli: Tibżax Pawlu, jeħtieġ li inti tidher quddiem Ċesari. Ara, Alla tak il-grazzja lil daw kollha li qegħdin jivvjaġġaw miegħek isalvaw. Mela qawwu qalbkom ħbieb, jien demmen falla li hekk isir sewwa sew kif ħabbarli. Jeħtieġ iżda li naħbtu ma' gżira. Meta wasal l-14 il-lejl konna ninsabu mitfuqajn lawn u lem fil-baħar ta' Drija. Għal ħabta ta' nofs il-lejl il-baħrin ħassew li konna riqsin qrib xi art. Skandaljaw il-fond tal-baħar u sabu 20 qama. Imxejna ftit ieħor il-qudiem, reġgħu skandaljaw u sabu 15. Huma beżgħu li x'imkien konna se naħbtu ma' xi skol u għalhekk niżlu 4 ankri mill-poppa. Ix-xewqa tagħhom kienet li ma jdumx ma jisbaħ. Il-baħrin bdew ifittxu li jaħarbu mill-ġifen u niżlu d-dgħajsa l-baħar bħalli kieku biex idendlu xi ankri mill-pruwa. Iżda Pawlu qal liċ-ċenturjun u lis-soldati: Jekk dawn ma jibqgħux fuq il-ġifen, intom ma tistgħux issalvaw. Imbagħad is-soldati qaċtu l-ħbula tad-dgħajsa u ħallowha tmur għar-rieħa. Meta sar il-ħin biex jisbaħ, Pawlu qabad jagħmel il-qalb lil kulħadd biex jitrejqu b'xi ħaġa u qalilhom: Issa ġajilkom 14 il-ġurnata tistennew sajmin u ma dduqu xejn. Għalhekk għamlu l-qalb u trejqu b'xi ħaġa tal-ikel. Dan jiswilkom għal saħħitkom, għax ħadd minnkom mu se jitlef xara waħda minn rasu. Kif qal dan qabad il-ħobs, rat irħaj lill-Alla quddiem kulħadd, qasam u beda jiekol. Imbagħad kulħadd għamel il-qalb u ħadu xi ħaġa tal-ikel huma wkoll. Konna b'kollox 276 ruħ fuq il-ġifen. Wara li xebgħu bdew iħeffu l-ġifen u jwadbu l-qamħ il-baħar. Xien imbagħad sebaħ l-art marfuwix, lemħu biss bajja biex tajta fiha u qatawha li jekk jistgħu jitfgħu l-ġifen fuqha. Irħow l-ankri u tellawhom u telquhom il-baħar u ħallew ukoll l-irbit ta' tmum. Imbagħad tellaw il-qala żgħir ta' quddiem għar-riħ u rħowla lejn ix-xtajta. Iżda ħbadna ma' sikka bejn żewġ kurrenti u l-baħrin waħlu l-ġifen fuqha
Il-pruwa baqgħet imwaħħla sewwa fil-post u ma tħarkitx iżjed, imma l-poppa bdiet titfarrag bil-qilla tal-mowġ. Is-suldati riedu kieku joqtlu l-pruġunieri li ma jmurx jaħrab xi ħadd minnhom bil-hawn. Iżda ċ-ċenturjun li ried isalva lil Pawlu ma ħallix il-ħsieb tagħhom isseħħ. Lil dawk li kienu jafu jgħumu ordnalhom jintefgħu huma l-ewwel il-baħar u jmorru l-art. Lill-oħrajn ordnalhom jilqu x-xatt minn fuq twavel u minn fuq bċejjeċ imkisra tal-ġifen. U hekk kulħadd qabad l-art qawwi sħiħ. Meta ħlisna mill-għarqa, sirna nafu li l-gżira kien jisimha Malta. In-nies tagħha ġibhom ruħhom magħna biħlewa li ma bħala. Laqgħuna tajjeb lilna lkoll u qabdulna ħuġġieġa għax kienet bdiet nieżla x-xita u kien il-bart. Meta Pawlu qabad qabda skuk nixfa u tefagħhom fin-nar, fit-skuk kien hemm lifa li malli ħasset is-sħana ħarġet u qabdet maqit Pawlu. In-nies tal-gżira kif raw il-lifa mdendla ma' idu bdew jgħidu wieħed lill-ieħor dan ir-raġel żgur xi qattil għax għad li ħellisha mill-baħar il-ġustizzja ma ħallitux jgħix. Immu farfar il-lifa ġon nar u ma ġralu xejn. Huma stennew li se jarawh jintefaħ jew jaqgħu jmut f'daqqa. Wara li damu jistennew ħafna u raw li ma ġralu ebda deni bidlu l-ħsieb u bdew jgħidu li kien xi Alla. F'dawk l-inħawi kien hemm loqsma tal-prinċep tal-gżira li kien jismu Publiu. Dan laqana u bil-qalb kollha żamnandu 3 ijiem. Missier Publiu inserta mixħud marid bid-denju diżenterija. Pawlu daħal ħdejh, għamel talba qiegħed idejh fuqu u fejqu. Wara dan imbagħad bdew ukoll jersqu għandu l-morda l-oħra tal-gżira u fejjaqhom. Urew ġieħ kbir u meta ġejna biex nitilqu qabbow fuq il-ġifen kull ma konna neħtieġu. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħar lill-Alla. Kjoġobkom nqumu bil-wieqfa l-Evanġelu. Alleluja, alleluja. Faħru lil-mulej ġnus kollha, sebħuh popli kollha, għaliex qawwija l-grazzja tiegħu għalina, il-fedeltà tal-mulej tibqa' l dejjem. Alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mart. F'dak iż-żmien Ġesu qal lil-11: Morru fid-dinja kollha xandru l-Evanġelju lil ħolqien kollu. Min jemmen u jitgħammed isalva, iżda min ma jemminx ikun ikkundannat. U dawn huma s-sinjali li jsieħbu lil dawk li jemmnu. F'ismi jkeċċu xjatel, jitkellmu bilsna ġodda, jaqbdu srieb bidejhom. U jekk jixorbu xi ġorb li jġib il-mewt, ma jagħmlilhomx ħsara. Jqegħdu idejhom fuq il-morda u dawn ifiequ. U hekk il-mulej Ġesu wara li kellimhom kien imtella fis-sema u qagħad in-naħħa tal-lemin ta' Alla. Huma imbagħad marru jippritkaw kullimkien. Il-mulej kien jaħdem magħhom u jwettaq il-kelma bir-mirakli li kienu jsiru magħha. Il-kelma tal-mulej. Il-festa tal-lum eżjies. Fl-ewwel talba bdejnija kif ukoll anke l-ewwel qari bil-kelma providenza. Kelma li llum kważi ma għadikx tismagħha. Imma l-ġenituri tagħna u n-nanniet ta' qabilna kienet kelma li kontinwament fuq fomhom. Għaliex
Xi tfisser il-kelma providenza? Ġejja minn żewġ kelmiet, pro vivere, biex tgħix. Mhux ta' bxejn li l-bdiewa tagħna x'inkienu jaħżdu u jiġbru il-frott tal-art li kif ngħidu anke x'inħnofru il-ħobs u l-inbit frott tal-art u xogħol il-bniedem. Kienu dejjem inislu dik il-kelma. Kemm kbira il-providenza ta' Alla. U għalhekk din il-miġġa ta' Pawlu aħna rridu narawha propju minn dan il-lenti tal-providenza ta' Alla. Kemm kbira l-providenza ta' Alla. Alla ipprovdilna lejxien. Dik li tfisser Alla tagħna dak li hu importanti biex aħna ngħixu. U x'inhu importanti biex jiena ngħix? Illum ħafna jgħidulek l-ikel, il-flus, ix-xogħol. Kollox huwa importanti. Imma dan kollu jispiċċa. X'inhu dak li jsalva li l-ħajja tiegħi ma jeqridiex? Hija l-fidi li waslilna San Pawl. Meta Pawlu laqqana ma' Kristu, aħna hemmhekk irċivejna il-ħajja ta' dejjem. Interessanti kif l-istess frażijiet fir-rakkont tal-miġġa ta' Pawlu x'jiġri fuq id-dajsa imqalba li waslet biex titkisser. Pawlu jdowr fuqhom u jgħidilhom għax jien nemmen f'Alla. Mela it-twemmin tiegħi minħabba twemmin tiegħi mhux jien biss ħansalva, imma intom ukoll sejrin issalvaw. Għax Alla u providenza, Alla jipprovdi l-ħajja lili u lilek. U għalhekk jgħidilhom mela għamlu l-qalb. Kulu xi ħaġa. L-ikel materjali jiġi wara l-ikel spiritwali. Tantu hekk li dak il-ħin stess Pawlu jieħu il-ħobs f'idejh, ibierku, jaqsmu u jieklu. U l-atti tal-Apostli hawnhekk dawn l-istess verbi li juża huma l-istess verbi ratt il-ħajr qasam u tawlhom l-Ewkaristija. Il-mulej Ġesu li jagħti lilu nnifsu biex aħna ngħixu. U l-ktieb tal-Atti tal-Apostli jgħidilna li wara dan il-koll imtlew bil-kuraġġ, għamlu l-qalb, kienu tilfu kull tama. Għamlu l-qalb. U tant emmnu li ħajsalvaw bdew iwadbu dak kollu li qabel kien jidher neċessarju, bdew iwadbuh il-baħar. Saħansitra l-Atti tal-Apostli jgħidilna bdew iwadbu il-qamħ u dak kollu li kien qiegħed itaqqal il-vapur. Il-bniedem li jaħseb bujis li lejxin tiegħu tiġi minnek x'tagħmel? Taħżen il-qamħ, mhux tarmi il-qamħ. Ejjew ftit eżjes nagħmlu eżami tal-kuxjenza tagħna. Aħna li niftaħru li għandna l-fidi nisranija. Imma fuq min qed impoġġi u nibni il-ħajja tiegħi. Fuq dak li naf,
fuq dak li għandi, fuq il-flus, jew fuq Alla li mhux biss jipprovdili biex ngħix fuq dil-art, imma jipprovdili il-ħajja ta' bla tmiem. Għax Alla tagħna huwa Alla Salvatur. Kun infaħħar Ġesu Kristu. F'dan il-jum għażiż eżies, waqt li qegħdin niċċelebraw il-Magħmudija ta' Malta, ejjew aħna wkoll inresqu u nġeddu il-fidi tagħna fi Kristu Ġesu kif għamilna fil-jum tal-Magħmudija. Tiċħdu l-dnub biex tgħixu fil-ħelsien ta' qoli Alla, iva niċħdu. Tiċħdu l-qerq tal-ħażen biex id-dnub ma jaħkimx fuqkom, iva niċħad. Tiċħdu l-xitan li jqanqal u jħajjar għad-dnub, iva niċħad. Temnu intom f'Alla il-Missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, iva nemmen. Temnu f'Ġesu Kristu ibnu l-waħdien Siedna li twilet minn Marija Verġni, bata miet u difnuh, qam minn bejn imwiet u qiegħed fil-lemin tal-Missier. Temnu fl-Ispirtu Santu fil-Knisja Mqazza Kattolika, fix-xirka tal-Qaddisin, fil-maħfra tad-dnubiet, fil-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' dejjem. Alla li jista' kollox Missier Siedna Ġesu Kristu li nissilna mill-ġdid bl-ilma u l-Ispirtu Santu u tagħna wkoll il-maħfra tad-dnubietna, iħarisna bil-grazzja tiegħu fi Kristu Ġesu Siedna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Ħuti ejjew għalhekk aħna li juliet il-Missier inresqu lil Alla it-talbiet tagħna u nitolbuh u ngħidulu seddaq il-poplu tiegħek mulej, seddaq il-poplu tiegħek mulej. Għall-Knisja li tinsab f'Malta u f'Għawdex, għar-rajja tagħha, għall-poplu Nisrani kollu li jgħix f'dawn il-Gżejjer, nitolbuk seddaq il-poplu tiegħek mulej. Għal dawk li għandhom id-dmir li jigvernaw il-pajjiżna biex ifittxu dejjem iħarsu l-valur insara u jiddawlu fl-għażliet tagħhom mill-Evanġelju, nitolbu. Għal missjonarji Maltin u Għawċin biex ikomplu l-ħidma ta' evanġelizzazzjoni mibdija mill-Apostlu tal-Ġnus kull fejn jinsabu, nitolbu. Għalina il-koll li jinġbarna hawnhekk f'dan is-santwarju ta' Omna Marija biex aħna wkoll nilqgħu bil-ferħ l-aħbar tal-Evanġelju, nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Mulej Alla tagħna interiet lill-Apostlu San Pawl iwasslilna id-dawl tal-kelma tal-Evanġelju. Għatina li nitqawwew fid-don tal-fidi u nħossuna responsabbli li ngħadduh, li ngħaddu kull ma nafu biex bi Kristu jgħix f'kulħadd li jgħix jisalta għal dejjem ta' dejjem.
Jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qamulej l-offerta li qegħdin nagħmlu bratti ħajra għal bosta u bosta ġid li jintfar waqt fuqna bil-miġja tal-Apostlu San Pawl f'din il-gżira. Għamel li naqdu dejjem il-kobor tiegħek qabil qalb u b'kull ħajr bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna il fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Fil-providenza tiegħek tal-aġeb, inti ridt li l-Apostlu tiegħek Pawlu jeħles mit-tempesta qalila u jasal f'din il-gżira. Għal ġid tagħna żammejtu hawn 3 xhur u għoġbok li l-qagħda tiegħu fostna tissebbaħ bil-predikazzjoni u l-mirakli tiegħu. Għalhekk aħna nibqgħu dejjem niċċelebraw it-tifkira tiegħu bħala apostlu li xandrilna il-fidi u missier li nissilna fi Kristu. Għalhekk mal-qtajja kollha tal-anġli b'qima kbira infaħru u ngħidu u intennu bla għeda. Qaddis, Qaddis, Qaddis. U lej Alla tal-eżerċt smowitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek u sanna fl-ola ta' smewwi. Mbirek minn ġej fisem il-mulej u sanna fil-oli ta' smewwiet. Qaddis ta' sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħa il-ħobs radd il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' radd il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jxirret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidej ninħabbru l-mewt tiegħek mulej. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċ tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċċa kontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Giuseppe, l-Apostli, San Pawl missierna u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem.
Pawlu urina l-imħabba ta' Alla. Pawlu għallimna dik it-talba li tagħna s-Salvatur tagħna. Għallimna insejħu lil Alla b'missierna. Ejjew għalhekk nitolbuh biex il-preżenza tiegħu, is-saltna tiegħu ta' imħabba u ta' maħfra tkompli tikber fost il-poplu ta' Malta u Għawdex. U għalhekk ngħidu: Missierna li inti fis-smawijiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrid iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub, imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem natikom isliem tiegħi, la tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u l-għaqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi id-nubiet tad-dinja, ħejn jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu.
Nitolbu. U Alla li tista' kollox, Inti tal-miġġija tal-Apostlu missierna San Pawl fostna, għal merti tiegħu għatina li bitqarbina mqazza li jagħmilna, nibqgħu sħaħ fil-fidi li hu ġabilna u nitqawwew biex nagħmlu kull ma huwa tajjeb bi Kristu siedna. Nixtieq infakkarkom li l-quddies llum issa jkun hawn oħra fil-10 fil-11:15 imbagħad quddiesa oħra l-lejla fis-6:30. Dritt wara l-quddiesa illum peress li jaħbad ukoll it-tieni jerba' tax-xahar fis-sala tas-santwarju ikun hemm il-laqgħa ta' tagħlim dwar il-Verġini Marija. Kulħadd jista' jattendi, sintendi billi jinżommu wkoll id-distanzi u tintlibes il-maskra bħal dejjem. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Lil di l-art helwa, l-om li tatna isima, ares mulej, kif dejjem Ftakar li lila bilola dawli bi Ati kbir Allah idden lil min jaħtima Is-saħħa lil-ħaddim sedda fil-għaqda il-ma altinu islim. Il-festa tajba.